L-artisti Għawdxin se jkollhom l-opportunità jipproponu l-attivitajiet tagħhom u jiżviluppaw proġetti artistiċi mill-komunità għall-komunità permezz ta' Kwart ta' Miljun Ewro fondi li ngħataw mill-iskema tal-Gozo Cultural Events. Dawn il-fondi jagħmlu parti minn 900,000 euro dedikati għall attivitajiet u inizjattivi kulturali organizzati mill-Ministeru għall-Għawdex. L-applikanti jistgħu jkunu organizzazzjonijiet volontarji, individwi jew gruppi indipendenti, entitajiet u kunsilli lokali li jkunu jixtiequ jtellgħu attivitajiet kulturali. L-applikanti kollha jridu jkunu ċittadini Maltin u jkollhom indirizz permanenti f'Għawdex. Il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri qal li fil-waqt li jiċċelebra d-diversità kulturali, dan il-fond se jkun qed jgħin proġetti b'mod finanzjarju biex jinkoraġġixxu parteċipazzjoni kulturali attiva. Dan fl-istess ħin li jippromovi talent lokali u jenfasizza fuq l-espressjoni kreattiva tal-komunità. Ser nagħtu l-ispazju neċessarju sabiex joħorġu bil-proġetti huma, joħorġu bl-attivitajiet huma, kif ukoll ikun jistgħu jibbenefikaw minn dan il-fond sabiex inkomplu nippromovu il-kultura l-event fl-aħħar mill-aħħar ġewwa l-gżira tagħna. Din l-għajnuna finanzjarja se sservi wkoll biex il-kalendarju kulturali f'Għawdex ikompli jissaħħaħ b'aktar attivitajiet li jattiraw lejn Għawdex Maltin u turisti matul is-sena kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.